L-autorità ta' xandir konkludiet li l-kwistjoni ta' ċess li għaddew bej l deputat laburista Rosien Kutajer u l-imprenditur Jorgen Feneck kienet ta' interess publiku. Da' minnħabba li l-kontenut ta' kellu relevanza għall aħbarijiet Il-Partit Nazjonalista kien ressa il-ment u ddim l-autorità ta' xandir kontra l-PBS. Press fuq l-istazzjon nazjonali da' li kienu publikati dawn il ċess ma kienem ebda referenza għal fl aħbarijiet ta' TVM. Dawn il ċess li għammontaw għal aktar minn 2000 messaċ kienu publikati mill delegat laburista Mark Camilleri ċed li juru ir-relazzjoni intima li kien hemm bejn u Fenek u li żvelaw informazzjoni sensittiva li għaddiet bejn dawn iż-żewġ persuni. Informazzjoni tirrigwardja personaġġi għolja fih dan il-Gvern tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Ċed li tefgħu dal fuq kemm Jorgen Fenek kien ħaġa waħda ma' Kastilja meta dak iż fit tmun kienem Muscat u meta Robert Sabela kien deputat u konsulent tal-Kabinet. Għalkemm dan il-ment li ressaq il-Partit Nazzjonalista l-awtorità tax-Xandir ikkonfermati l-aħbar ta' dawn iċ kienet pubblika. Fil-fat f'messaġġ partikolari Rozenku tajjar kitbet preċiżament dawn il-kliem għan itħol konsulenta undaħal paga oħra ma jimpurtanix kulħat jitħanżer. Banalisti politiċi jiejdu li dan u għaklim perfett li deskrivi preċizament la snin ta' gvern laburista. Dawn iċċetsu għassu biex Rozzien kutajer kella t minn deputat tal-Partit Laburista, min kelli fil-bidu il-Prim-Ministru Robert Abela kien ħarreċon u għalja. Kutajer għadda sal-lum iż-żom sidġu fil-Parlament u għed taffaċa zoċ investigazzjoni seri, wahda mill-Auditur Ġenerali u oħra mill-Kumissarju tal-Standards.